المنوتة تبدأ issa. Lianna Llul, kittieba. Kif għajnetek il-kitba personali? Fetħit li bibien li kieku altrimenti forsi naħseb ma kienux jinfetħu. Laqqatni ma' nies differenti, tatni aċċess għall-istejjer ta' ħafna nies. Ikun il-momenti meta tinkwetani u tħabbatni l-kitba jew tiskomodani, imma ħafna drabi mbagħad meta nkitara l-ktieb f'idej Kate wasalna. U minn fejn ġejja din il-passjoni? Probabilment mill-imħabba tiegħi għall-kelma. Il-kelma, l-lob bil-kelma u l-potenzjal li fija. Ir-rabt anki tal-kelma kif iġarrab għal-ġisem u għalija dik importanti ħafna. Fuq xi qed taħdem bħalissa? Sa beda l-proċess tal-editjar tar-romanz li jismu Bejn il-Kmiem u kien romanz li wkoll skomodani f'ċerti waqtiet imma tani ħafna lura wkoll u nittama li min jaqrah tirifisser xi ħaġa li ukoll u ġvera sta.